Wara li s-sena ilu tnidew numru ta' standards minimi ta' servizzi li jagħtu d-djar tal-anzjani, issa se tinbeda konsultazzjoni dwar liġi għall-implementazzjoni ta' dawn l-istess standards. Ħabret il-konsultazzjoni s-segretarju parlamentari Justin Caruana fejn ħeġġet lil pubbliku jgħaddi s-suġġerimenti tiegħu biex il-proċess jimxi b'mod tajjeb. Dawn kienu standards li jindirizzaw kull aspett tal-ħajja tal-anzjani f'dawn id-djar, fosthom ħinijiet tal-ikel, attivitajiet, servizzi mediċi, riżorsi umani u kuntatti mal-komunità. Għan importanti tal-konsultazzjoni hija li tkun stabbilita awtorità regolatorja li se tirregola kull dar tal-anzjani f'Malta. Din se jkollha dritt li tagħmel spezzjonijiet regolari fid-djar, tkun responsabbli minn liċenzjar ta' djar u tieħu azzjonijiet fejn ikun hemm nuqqasijiet. Ħafna homes f'Malta ġa jilħqu l-standards. Allora ovvjament tajjeb li jkun hemm rikonoxximent li dawn il-homes li l-standards jiġu milħuqa. Ġifieri għalihom ikun onur għal dawn il-homes li jkollhom l-ispezzjonijiet minn din l-awtorità u ikun hemm valutazzjonijiet pożittivi. Din se tkun l-ewwel awtorità ta' dan it-tip f'pajjiżna. Triq kemm xejn twila meta wieħed iqis il-kunċett ta' dar għall-anzjani ilu jeżisti mis-sebgħinijiet. Permezz tal-awtorità, il-pubbliku se jkollu wkoll idea aħjar ta' x'inhu l-irwol tad-dar u min jaħdem fiha. Però wkoll anki fuq x'inhu r-rwol tal-home, x'inhu r-rwol anki tar-residenti għax inti fejn għandek dritt għandek ukoll dmir. U allura dawn l-standards jagħtu iżjed stampa ċara ta' ir-rwol ta' drittijiet u ta' dmirijiet ta' min who owns the care home, il-managers li għatu s-servizz, jista' jkun servizz soċjali ta' attivitajiet, jista' jkun servizz mediku u ta' residenti. Loti ta' servizzi ta' kwalità hija dejjem il-mira tal-konsultazzjoni biex min ikun fil-bżonn ta' dawn is-servizzi ikollu rasu mistrieħa li ħaddiema fid-djar u fuq kollox il-liġi tal-pajjiż qegħdin hemmhekk għall-benefiċċju tagħhom. Rridu nserħu ras dawk il-persuni kollha li jibbenefikaw mis-servizz. Allura se jkollna din l-awtorità li se tkun qed tinforza l-standards nazzjonali li ngħaddejna s-sena l-oħra biex mhux biss niżguraw loti tas-servizz, imma loti ta' servizzi ta' kwalità li verament il-persuni jkollhom bżonn.